Mit-tnejn ta' Awwissu se jidħlu fis-seħħ miżuri ġodda li se jiżguraw aktar bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin fosthom b'aktar lif tal-paternità. Din il-miżura imħabbra l-bieraħ waqt konferenza tal-aħbarijiet se żżid l-att ta' ġranet li missier jew it-tieni ġenitur ekwivalenti ikollu mal-wil ġdid tiegħu għal 10 ijiem. L-istess ħaġa se tapplika f'każijiet ta' adozzjoni ta' tfal. Bħalissa, dawk li jaħdmu fis-settur privat huma intitolati għal ġurnata jew 2 leave offruti minn iħaddem, filwaqt li dawk li jaħdmu fis-settur pubbliku għandhom 5 ijiem franki imħallsin mill-Gvern bħala dak li jħaddimhom. Dwar dan tkellimna mal-konsulent fih dan is-Segretarjat Parlamentari għad-Dialogu Soċjali, Brendan Zarafa, li spjega kif il-miżura ġdida se tkun qed taħdem. 10 days ta' paternity leave li jistgħu jittieħdu sa 15 days wara li t-tarbija tkun twieldet jew inkella ġiet adottata u ser ikunu wkoll fully paid, ġifieri il-ħaddiem mhuwiex ser jitlef l-ebda ċenteżmu meta ħajkun qed jieħu dan il-liviet għax jibqa' jitħallas b'mod normali. Zarafa se jgħid li l-Gvern ħaseb biex minħabba s-sitwazzjoni ekonomika globali preżenti iħallas dan il-lif isem min iħaddem għall-ewwel sena u nofs minn mindu tiddaħħal il-miżura, jiġifieri sal-aħħar tal-2023. Wara li jintemm dan il-perjodu min iħaddem se jkun qed iħallas lill-impjegati tiegħu għal dan il-lif. Din il-miżura soċjali tagħmel parti minn setta miżuri bħala parti mid-Direttiva tal-Unjoni Ewropea intiża biex toħloq aktar bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja privata tal-individwu. Fil-manifest elettorali għall-aħħar elezzjoni, il-Partit Laburista kienu jgħid li Gvern Laburista ġdid jaħdem sabiex minn din is-sena tiġi implementata din id-direttiva. Fis-snin li għaddew il-Gvern Laburista kien katalista sabiex pajjiżna iddaħħlu miżuri li rivoluzzjonaw is-soċjetà Maltija, inkluż il-lif tal-maternità.